Wara d-deċiżjoni mill-Kunsill preċedenti tal-Mosta biex jagħmel il-pjazza ewlenija tal-lokal pedonali fit-tmiem il-ġimgħa, aktar kunsill immexxi minn maġġoranza Laburista qed jieħdu l-inizjattiva li jkollhom żoni parzjalment ħilsa mit-traffiku f'ċerti ħinijiet u ġranet. Il-Kunsill ftax biex kien l-aħħar wieħed li qed jieħu dan il-pass pożittiv favur aktar spazji li jkunu jistgħu jitgawdew bla periklu mir-residenti u dawk li jżuru l-lokal. Fl-aħħar jiem ukoll tħabbar mis-Sindku Żabbari Jorge Grek li ressaq mozzjoni biex il-Venda l-Antika u Pjazza Giuseppe Paċ ma jkunux aċċessibbli għal vetturi nhar ta' Sibt minn wara nofsinhar sa filgħaxija. Bil-maqlub fil-Mosta l-Kunsill il-ġdid immexxi mill-Partit Nazzjonalista irid jarmi d-deċiżjoni li l-pjazza ewlenija fil-lokal tkun aċċessibbli biss għan-nies mis-Sibt filgħaxija sal-Ħadd il-ġurnata kollha. Hawnhekk riżoluzzjoni mresqa mis-Sindku Joe Gadd biex imur lura mid-deċiżjoni tal-Kunsill Laburista wara li tlesta t-tisbieħ tal-pjazza fl-aħħar xhur intlaqat bi kritika minn numru ta' NGOs u anke l-Kamra tal-Periti. Dawn iddeskrivew dak li jrid il-Partit Nazzjonalista fil-Mosta bħala mossa regressiva. Issa s-Sindku ftax biex Megżammit ħabbar lil lokal li jmexxi se jibda bl-esperiment li jirrestrinġi traffiku f'parti mdaqsa mix-xatt u jagħmilha pedonali fit-tmiem il-ġimgħa għal 5 ġimgħat f'dan is-sajf. Iż-żona pedonali se tkun estiża mill-klabb tal-Water Polo ftax biex sar Royal Malta Yacht Club bit-traffiku u trasport pubbliku jiġi ddevjat għal triq ir-rampa. Din il-parti se tkun disponibbli għal mixja u l-użu tar-roti is-sibtijiet filgħaxija u l-ħdud bejn l-4 ta' wara nofsinhar u l-10 ta' filgħaxija illum u għada kif ukoll l-17 u 18 ta' Awwissu, fil-31 ta' Awwissu u l-1 ta' Settembru, mit-12 sal-15 ta' Settembru u fit-28 u 29 ta' Settembru. Waqt li qalli tax biex unieqes mill-ispazji miftuħa peress li anke l-art kollha li ma tintużax i tal-privat, Żammit qal li dan il-proġett ta' żona pedonali ilu mixtieq żmien twil u hu ħolma mwettqa. Fil-jiem imsemmija l-Kunsill u anke xi ħwienet kummerċjali se jipprovdu diversi attivitajiet u divertiment fiż-żona pedonali.